Merħba dana ir-raba programm li qed nagħmlu fejn fih qed niddiskutu dan il-perjodu li għaddejjem minnu, perjodu ta' 40 jum, jiġifieri x-xahar kollu ta' Elul li llum għandna 4 ta' Elul, ix-xahar kollu ta' Elul u l-10 tiem tax-xahar ta' wara li jsegwi li iwassluna biex niċċelebraw 3 mis-7 festi li Alla kmandana u ordnanna sabiex niċċelebraw. Fil-fatt issa wasalna għal Settembru u Ottubru niċċelebraw il-festi tad-Daqq ta' Trombi illi tħabbar il-miġja tar-re tagħna għalhekk kienu jindaqqu trombi meta kienu jkun ġej ir-re kienu jindaqqu trombi biex in-nies ikunu jafu li wasal biex jiġi ir-re. Wara dak ngħaddu għall-iktar jum solenni Jom Kippur fejn fih niftakru li rridu nidhru quddiem Alla għal ġudizzju u mbagħad għandna l-festa ta' Sukot inferxa fuq 7 tiem li wkoll allura fiha niċċelebraw dak il-jum meta wara l-ġudizzju ngħaddu għal ħajja eterna ma' Alla il-Missier. U għaldastant dana l-40 jum nużawhom biex nagħmlu riflessjoni ta' ħajjitna u naraw jekk hemmx xi affarijiet li f'ħajjitna rridu nirranġaw. Fil-fatt il-bieraħ bdejna nitkellmu fuq 13 l-attributi ta' Alla u diġà semmejna li Alla bħal Alla l-oħra kollha għandu l-isem jew jissejjaħ Jahwe għal bil-Malti fil-Bibja hekk insibuh. Imma l-iskop huwa illi Alla jurina illi huwa u mhux l-allat l-oħra illi jagħmel dak li jagħmel. Dan l-istess bħalma ta' naraw fil-bidu fil-tip tal-Ġenesi jgħidilna illi fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Għaliex kien hemm għalfejn il-bżonn li Mosè jikteb dak il-vers fil-Bibja. Il-għaliex hemm ħafna rakkonti differenti, pereżempju waħda minnhom hija l-epoka ta' Gilgamesh, oħrajn ukoll, li daw jiddiskutu kif saret il-kreazzjoni u waħda minnhom di ta' Gilgamesh naraw l-allat jiġġieldu bejniethom min jisraq in-nar lil dak u min jipprova joqtol lill-alla li ieħor biex joħloq l-affarijiet u f'daqqa waħda naraw li ġida Mosè qed jgħidilna isma' dak kollu li qed taraw dak kollu li huwa maħluq il-ħolq inkollu l-kreazzjoni kollha ħalaqa Alla ta' Abraham, Isaac u Ġakob, Alla ta' Iżrael. Għaldaqstant allura mbagħad għedna li ismu jirrepetih darbtejn biex ifisser li isma' jiena kont għadna u nieqpa l-istess ma nitbiddilx. Allura għedna anke l-punt fejn isma' dak li Alla qal fil-liġi tiegħu fit-Torah tiegħu lill-poplu fid-deżert għadu jottallum u aħna jekk verament aħna kredenti, jekk verament irridu nimxu wara Jexua, irridu nsegwu t-Tora, illa li Jexua segwa t-Tora. Illum ħanaddu għat-tieni attribut, mhux qed nagħmluhom fis-sekwenza li qegħdin imniżlin imma skont il-ħtieġa tas-suġġett li fuq nkun ħart nitkellem. Irrid nagħmilha ċara wkoll ma jfissirx li għax għaddejjin minn 40 jum tal-riflessjoni bil-fors ħanamlu 40 program li skop u li min qed jisma' jitgħallem x'ikun qed jiġri minn fejn ġejjin dal-affarijiet u għalfejn nagħmluhom. Fil-fatt l-attribut, it-tieni attribut li nixtieq nitkellem fuqu huwa dak li nsibu fil-ktieb tal-Esodu 43 vers 7 fejn jgħid hekk ara. Inħares it-tjieba għal 1000 ġenerazzjoni u jaħfer il-ħażen, id-dnub u l-ħtija. Imma ma jħalli xejn għaddej. Mela hawnhekk qed naraw żewġ affarijiet. L-ewwel nett qed naraw il-ħniena ta' Alla li fl-aħħar mill-aħħar it-13 l-attribut li aħna naqraw fuqhom fil-ktieb tal-Esodu kollha għandhom x'jaqsmu mal-ħniena li Alla juri mal-poplu tiegħu. U għaldaqstant minħabba li aħna nafu li aħna nsegwu Alla ħanin, nimxu wara Alla li huwa ħanin, ma jfissirx nistgħu nabbużaw għax huwa ħanin, imma rridu nersqu lejh bindiema. U dan huwa dak li qed nagħmlu matul dan il-perjodu. Naraw fejn żbaljajna u li tolbu maħfra. Mhux biss nitolbu maħfra tax li titlob maħfra u li tinżarar kubtejk u tikbi kultant ma jfisser xejn. Imma rridu nifqu
namlu dak li l-mulej qed itellgħanna quddiem għajnejna li huwa ħażin illi ma jogħġbux. Illi huwa kontra l-liġi tiegħu, kontra t-Torra tiegħu. Meta nifqu namlu dak id-dnub, allura hemmhekk id-dnub tagħna issa jista' jiġi maħfur. Anke Pawlu stess jgħidilna jekk aħna ħaneqgħu nagħmlu id-dnub. Meta nafu li qed nagħmlu d-dnub m'hemmx sagrifiċċju ieħor xi jsir għas-salvazzjoni tagħna f'kelma waħda, dak li jagħmel id-dnub meta jaf li qed jagħmel id-dnub huwa mitluf, illa għaliex ma jistax ikun salvat. Imma nerġa' ngħid naraw l-importanza li nersqu quddiem Alla bindiema. Min fejn ġejja din it-tradizzjoni ta' l-40 jum ta' riflessjoni mill-ewwel ta' Elul sal-festa ta' Jum Kipur. U dinha it-tradizzjoni toħroġ mill-40 jum illi Mosè għatta jinterċedi u jitlob maħfra kemm għall poplu ta' Iżrael kif ukoll għalih innifsu. 40 jum nafu l-istorja li Mosè tela Alla taħ il-liġi tiegħu miktuba fuq it-twafel, niżel minn fuq il-montanja, sabhom jadoraw l-oġol tad-deb, kisser dawk it-twafel bir-rabja u wara li ħanejdu hekk it-trapp is-setilja wara li għadda dak li kellu jgħaddi, Mosè tela reġa' din id-darba inqata' minn mal-poplu mar għalih waħdu u għamel 40 jum jinterċedi għall-iżbal tal-poplu illa li kienu adoraw oġol tad-deb bħalma ħafna jadoraw statwi tal-kartapesta u tad-deb u tal-fidda. Allura talab maħfra għalihom kif ukoll talab maħfra lih innifsu għaliex kellu jitlob maħfra lih innifsu. Illa għaliex kisser il-kmandamenti li taħalla da kisser it-twafel, sabbathom waħda tajba mal-artu ġabhom frak. U naħseb meta ġib sessieħu ndurna xi żbar kien għamel li jekk Alla jtik xi ħaġa, Alla jtik ixtik xi ħaġa biex inti tuża biex tiżviluppa l-affarijiet biha mhux biex kissira. U għaldaqstant għatta 40 jum jitlob maħfra ta' Emilu u ta' Emil il-poplu. Imma nafu li kelli jitlob maħfra li għaliex kien moment fejn Mosè qabżitlu. Xi ħaġa tiġri l-kulħadd. Kulħadd xi ħin jew ieħor xi mument taqbiżlu u bħal Mosè. U kif ukoll Pawlu jgħidilna li aħna ħati quddiem Alla kollha nibnu quddiem Alla daqstant bħal Mosè aħna rridu nersqu quddiem Alla nitolbu maħfra u biex ma neqpawx aktar ħatja f'għajnejh. U għalhekk hija l-importanza li matul dawn l-40 jum narblu qalbna u nindmu mid-dnub tagħna. Matul dan il-perjodu li Alla ħafer il-poplu tiegħu nistgħu nqisuh nqisu li Alla huwa Alla tat-tieni ċans. Għaliex qed jerġa' jagħti ċans lill-poplu tiegħu. F'kelma waħda reġa' bagħat għal Mosè din id-darba id-differenza bħalma għadt anke fil-programm naħseb tal-bieraħ, Mosè id-darba kellu il-poplu jaqta' il-ġebel minn ġol blat u Mosè kellu iġġorhom u tiela il-muntanja fil-preżenza tal-Alla nerġa' ngħid ma kienux xi twafel bħalma naraw fil-filmati ta' Hollywood imma kienu twafel kbar u tqal ħafna. Mosè kellu iġorhom, allura x'inhi d-differenza? Hawnhekk qed naraw li Alla qed jagħti ċans ieħor lill-bniedem, imma din id-darba issa inti trid tagħmel xi ħaġa. F'dan il-każ qed naraw li l-poplu kellu jaqta' l-ġebel, Mosè kellu jġorr dawk il-ġebel, u mbagħad kien Alla stess li b'subgħih kiteb it-Torra tiegħu, il-liġi tiegħu dik li l-istruzzjonijiet li tagħna biex aħna nimxu magħhom b'subgħih stess fuq il-ġebel. Fl-istess Torra, fl-istess liġi hemm daw is-seba' festi li aħna niċċelebraw, aħna kmandati, niċċelebrawhom, aħna kmandati inħarsuhom u għaldaqstant min ma jiċċelebrahomx, min jgħid li llum m'għandniex għalfejn niċċelebrawhom, għandu bżonn bħal Mosè jitlob maħfra lil Alla jindem minn dan in-nuqqas. Għaliex huwa nuqqas meta Alla qed jgħidilna jien għandi 7 tiem ta' festi, 7 tiem isseparati maqtwgħin għal Alla ġifieri biex aħna
nersqu fil-preżenza tiegħu dakinhar huwa ħażin li tajt isma' daw illum aħna m'għadniex taħthom u m'għadhomx jgħoddu, m'għadhomx qaddisa, m'għadhomx festi separati. Iktar minn hekk nafu tradizzjonijiet ta' dal-pajjiż niċċelebraw il-festi magħmulin mill-bniedem mill-ewwel ta' Jannar sa l-aħħar ta' Diċembru imma inwarbu il-festi tal-Mulej. U dan huwa lok fejn irridu nindmu. Ejja nużaw dan il-perjodu ħalli verament nersqu lejn Alla. Fil-fatt Ellerich qed ngħidu huwa Alla tat-tieni ċans. Nafu illi Alla lil Mosè stess qallu warrab minn qudiemi ħalli neqred dan il-poplu u nerġa' nibda mill-ġdid permezz tiegħek. U Mosè kien hawnhekk fejn allura ntefa' wiċċu mal-art u għamel 40 jum ta' interċessjoni għall-poplu jitlob biex Alla jaħfillu 40 jum illi dan kienu importanti. Illi Mosè nixxielu jbiddel il-qalb ta' Alla. Alla illi rrid jeqret il-poplu bidel qalbu. Allora rajt ħanaħfilhom, ħanerġa' ntihom ċans ieħor. U allura nafu li Alla tagħna huwa Alla tat-tieni ċans. L-iżballu meta aħna dejjem niddependu fuq it-tieni ċans. Namlu id-dnub għax nafu li issa x'ħin nindmu Alla se jaħfrilna. Dispeċini mhijiex soluzzjoni l-equation ma taħdimx hekk jekk nerġa' ngħid kif qal l-Apostlu Pawlu jekk aħna qed nagħmlu dnub meta nafu li qed nagħmlu dnub m'hemmx sagrifiċċju ieħor sabiex jinħafrilna ħtiejietna. Hija xi ħaġa kbira illi l-Apostlu Pawlu qiegħed jgħid. Fil-fatt aħna bħal dan il-poplu fid-deżert ma kienx ħaqna maħfra, kien ħaqna il-mod imma Alla fil-ħniena u l-grazzja tiegħu tinsewx qed nitkellmu fuq il-ħniena ta' Alla meta qed nitkellmu fuq mit-13 l-attribut ta' Alla. Fil-ħniena tiegħu iddeċieda li jaħfrilna u bħal poplu fid-deżert itina ċans ieħor. U Alla ħares ma kienx hekk għax li kieku ma kienx hekk kieku llum aħna mitlufin. Grazzi Alla l-Missier li ħafrilna ħtijietna. Nafu li din il-maħfra għalina il-kredenti li nemmnu f'Jaxua is-Sit u s-Salvatur tagħna, din il-maħfra tiġi permezz tal-mowta ta' Jaxua fuq l-għoda. Huwa biss permezz ta' dak li Jaxua għamel għalina illi llum aħna salvati. Jiġifieri permezz ta' dak li Jaxua għamel għalina Alla ħafrilna mhux għax ħaqna. Imma għax il-kastig tagħna ħadu Jaxua fuqu. U allura tajjeb li nerġa' ngħid issa nużaw dan il-perjodu sabiex jekk hemm xi nuqqas ta' maħfra f'qalbna nbidlu dan in-nuqqas f'barka għall-edewa tagħna. Ma ninsewx illi Jaxua stess ta' waqt li kien qed jiġi msallab, waqt li kien qed jiġi msammar mal-ewda ħares lejn is-sema talab Alla l-Missier biex jaħfrilhom għax ma kinux jafu x'inhu ma jagħmlu. U hekk irridu nagħmlu aħna waħda mill-problemi jiena anki xi ħaġa li nagħlem fil-komunità Malta Messjanika huwa tajjeb huwa faċli li taħfer il dawk li jiġu minnek, il-ħbib tiegħek, taħfer il-qraba tiegħek, taħfer il-ħutek u l-ġenitur tiegħek għaliex għax dawn huma nies qrib tiegħek ma jagħmlulek xi ħaġa inti lest li taħfrilhom. Imma Jaxua ma ħafirx biss id-dnub ta' dawk li jħobbuh. Ħafer id-dnub anke ta' dawk li kienu qed isalbuh. U hawnhekk fejn id-differenza, hawnhekk fejn sibu l-problema. L-problema meta ħafna jsibu problema biex jaħfru il-min għamilhom id-deni jagħmilhom il-ħsara, speċjalment jekk mhumiex parti mill-familja, għalkemm naħseb bħali ħafna mexxejja spiritwali jafu każi fejn ġlied bejn l-aħwa bejn il-familji ma jitkellmux, ma jridux jaħfru l xulxin. Dawn l-affarijiet jeżistu, jiddispeċini ngħid anke fost il-kredenti. U allura jiena ngħid ejja ħalli nagħmlu bħalma għamel Jaxua. Jaxua ħafer il-min salbu, f'kelma waħda ħafer lilna.
kien l-istess Jexua illi għalinna biex nitolbu l-missier jaħfrilna bħalma aħna naħfru il-minoħati għalina. U allora biex nikkonkludu dana il-messaġġ tal-lum f'dana l-jum fil-raba' jum ta' xahar ta' Elul, ejja ħalli verament nużaw dan il-perjodu sabiex infittxu wiċċalla, iktar ma ffittxu wiċċalla, iktar ma nersqu lejh Alla wedna li jersaq lejna. U jekk aħna nersqu lejn Alla u Alla jersaq lejna, Alla se jirrevelanna minnu. Mhux f'daqqa, għax b'dan l-moħġ kejken tagħna ma nistgħu naslu għad biex nifhmu lil Alla kompletament, imma jirrelevanna dak li aħna għandna bżonn inkunu nafu. Mhux bil-fors l-istess ħaġa l kulħadd, għalik jista' jirrelevalek ħaġa fil-karattru tiegħu, għalik jirrelevali xi ħaġa differenti. Għaliex għax l-affarijiet tagħna huma differenti, in-noqqasijiet tagħna jkunu differenti. Imma huwa importanti li nersqu lejn Alla, speċjalment issa li ġejjin daw il-festi, għaliex huma festi illi ħajresquna ħafna biex nifhmu anke il-pjan tas-salvazzjoni. Mela ejja nkunu għaqlin u ma noqogħdux fuq it-tieni ċans ħbib tiegħi. Ejja niddeċiedu li nibdew ħajja ġdida millum. Ħajja ġdida fejn dak li nafu li ħażin ma nagħmluhx. Allum ser jaqfaw bħal dejjem nagħlaq b'talba u din it-talba din id-darba nista' nagħmel talba spontanja ma ser naqra salm illi jitkellem ħafna fuq il-maħfra ta' dnub fil-fatt dan huwa salm li jinqara kull nhar ta' Sibt fis-sinagogi waqt is-service tagħna biex nibdew is-service tagħna b'qalb nadifa u qalb pura nersqu lejn Alla fil-preżenza tiegħu ħalli jaħfrilna u allura ejja ħalli flimkien naqraw dan is-salm. Jekk intom li qed tisimgħuni għandkom il-Bibja ma' ġembkom, ħanaqraw Salm 51. Salm 51 huwa talba li David talab lil Alla biex jaħfillu wara id-dnub li għamel ma' Betxiba. Ma jfissirx li dan is-salm jgħod għal David biss. L-importanti huwa illi narblu qalbna. U mhux sempliċement naqraw il-vers, imma naraw il-vers x'qed ngħid, x'qed jgħid, u nfissruh, ejja verament inħossu dak li kien qed iħoss David meta kiteb dan is-salm. Salm 51 għal maħfra ta' dnubiet. Ikollok ħniena minni o Alla fit jubitek. Fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jien id-dnibt. U dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Hekk jien nara fis-sewwa tal-kelma tiegħek. U bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara jiena issawwart fil-ħtija u fid-dnub nislitni ommi. Int li tħobb il-qalb sinċira, għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi. Roxni bl-ilma u nissaffa. Aħsinni u aktar mis-silġ nibjat. Għamel li nisma' l-ferħ u lena biex għadmi li jien stess sħaqt jitenna. Dawar wiċċek minn ħtijieti ħassar ħżunieti kollha. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rodli lena tas-salvazzjoni tiegħek u bl-ispirtu qalbini wettaqni. Lil-midinbin nallem traqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Eħlisni mill-pjena tal-mewt o Alla, Alla tas-salvazzjoni tiegħi. U l-sieni jfaħħar il-ġustizzja tiegħek. Iftaħ li xuftejja, sidi, u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Għax lilek ma jogħġbux is-sagrifiċċju. Nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi
o Alla u il-qalb niedma. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Għamel il-ġid u l-żijon fit-tjubitek. Erġa' ibn il-ħitan ta' Ġerusalem. Imbagħad tilqa' bil-qalb vittmi xierqa, sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma. Imbagħad jofrulu koġġiela fuq l-artal tiegħek. Din it-talba mulej rasquwielek quddiem it-tron tiegħek f'isem ibnek Jexua, il-Messija, is-Situ s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet, għall-glorja tiegħek. Amen. Ma baqali xeħli finsalmilkom f'isem sħabi ta' Malta Messjanika sakemm nerġgħu niltaqgħu fi programm ieħor.